Il-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono tkellmet apertament dwar tħassib kbir li għandha fuq dak li mistenni jiġri nhar it-tlieta quddiem il-qorti. Spiteri de Bono kienet qed tagħmel referenza għal proċessi li se jibdew il-ġimgħa d-dieħla brabta mal-inkjesta Fajtis u l-appelli li qed isiru l-Partitarji Laburisti minn nies bħal Jason McAuliffe, Manuel Kuxkiri u oħrajn sabiex in-nies jinġabru quddiem il-qorti. Fi stqarrija l-President qalet li ma jistax ikollna dawk li sejħet aġenti tal-provokazzjoni ta' filwaqt li appellat biex ħadd ma jikser normalità tal-ħajja b'sitwazzjonijiet li jistgħu jirriżultaw. Il-President ta' Malta qalet li kull ċittadin huwa liberu li jaġixxi fil-parametri ta' drittijiet montija lilu mill-Kostituzzjoni. Spiteri de Bono qalet li għandha fiduċja sieħa fil-kapaċità tal-forzi taż-żamma tal-ordni iżda qalet ukoll li l-għaqal jiddetta li ħadd m'għandu b'xi mod jikkontribwixxi biex titkisser in-normalità tal-ħajja b'sitwazzjonijiet li jistgħu jirriżultaw. Ifakret li l-proċessi ġudizzjarji għandhom jitħallew jimxu b'mod seren e kif il-liġijiet tagħna jiggarantixxu jissalvagwardjaw id-drittijiet ta' min ikun qiegħed jiġi proċessat. Dan meta l-ġudikanti tagħna tul iż-żmien apparti l-għarfien provont tal-liġijiet li jħadmu taw prova tal-lejaltà u rispett li għandhom lejn il-liġijiet ta' pajjiżna u rew li kapaċi jkunu imparzjali. U kien hawnhekk fejn appellat biex ma nagħmlu xejn li jissarraf fih sara l-oħrajn jew addirittura għall-poplu kollu.